Il-politika hi servizz għall-poplu Malti u Awċi u hekk ser tibqa' għall-Partit Nazzjonalista. Hekk sostna l-kapu xxenti tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi waqt l-aħħar indirizz tiegħu lill-Kunsill Ġenerali tal-Partit fil-mument tal-ħatra tas-suċċessur tiegħu Simon Busuttil li ddeskriva bħala il-kapitlu l-ġdid tal-Partit. Lorenz Gonzi għamel referenza għal dawn l-aħħar 9 snin li għamel jokkupa l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista għal li meta nħatar kap il-kunsilliera poġġew fuq spaltu biċċa xogħol jibsa hekk kif kien fdat bit-tmexxija wara Edi Fenekadami li sellem fost iċ-ċabċib. Gonzi qal li għalih dan kien privileġġ kbir. Jien grat ħafna lejkom u lejn il-poplu Malti u Awċi kollu. Lorenz Gonzi qal li 9 snin ilu pajjiżna kien jinsab fil-qalba tal-Ewropa wara sħubija fl-Unjoni Ewropea. Sostna li dak iż-żmien ried li bil-ħidma politika insarfu is-sħubija fġid għal pajjiżna. Dan stajna nagħmluh billi nikkontribwixxu fl-Unjoni Ewropea u fil-Mediterran bit-twemmin tagħna u l-valuri tagħna ta' Maltin li aħna kburin bihom. Dawn deru bisħieħ waqt il-kriżi fil-Libja. Bil-kriżi tal-Libja u rejna x'insarfu bħala poplu Malti gburi bil-valuri tiegħu. Lorenz Gonzi qal il-Partit Nazzjonalista u gburi bir-riżultati li nkisbu għall-familji iż-żgħażagħ u l-anzjani tagħna saħaq li tmexxija ta' Simon Busuttil għandha d-dover li dak li rbaħna bħala pajjiż insostnuh. Gonzi qal il-kunsilliera għamlu l-għażla tagħhom għal kap il-ġdid u għandu konvinzjoni li l-Partit Nazzjonalista għandu futur sabiħ u hekk ukoll se jkun il-futur tal-pajjiż. Kunu gburin b'dak li tajna lil pajjiżna. Kunu gburin dak li tajna lill-familji tagħna. Finalment irringrazzja l-familja kollha tiegħu b'mod speċjali lil martu Kate u lill-uliedu u l-familji tagħhom. Qal li matul dan iż-żmien kollu tgħallem il-lezzjoni li meta taqa' trid terġa' tqum. Meta taqa' mal-art mhux tajtajma imma tqum u tkompli timxi. U tkompli timxi. Dan kien ukoll l-awgurju li jagħmel il-kap il-ġdid Simon Busuttil u sostna li se jkun qed jagħtih l-appoġġ sħiħ tiegħu.